Il-vouchers kienu suċċess kbir, l-ewwel darba li ħarġu u aħna tant konna konvinti illi kienu ta' suċċess li l-gvern għadnilu staqsejnieh biex ħaġa joħroġ il-vouchers u l-gvern għaliva. Dawn il-vouchers mhux biss illi se ġeneraw ħafna xogħol għal ristoranti u għal lukandi, imma se jżidu għax min ikun jonfoq ftit iktar ma' dawn il-voucher u allura il-total għanna nitkalkulaw illi jirdoppja ma' dawk il-vouchers illi jonfqu. Pozittiv ħafna u ħadna gost illi raġaw ġew introdotti. Is-settur turistiku, speċjalment tal-lukandi u kol tal-ristoranti, speċjalment dawk illi qegħdin fiż-żoni ta' turisti, jiddependu kważi 100% minn din il-supplement li qed jagħti il-gvern għax bħalissa jekk tħares li n-numru ta' sodot illi jkunu okkupati f'kull lukanda qed tikkonsidra illi min għandu 5% okkupati min għandu ftit iktar 10% imma ma naf il-ħadd illi għandu iktar minn 15% mis-sodot okkupati. Ovvja illi b'dan numru ta' nies illi għandek fil-lukanda ma tistax iżżomm il-kulħadd għaddej u b'dawn il-supplement illi ta' il-gvern inkunu nistgħu nżommu il-ħaddiema fix-xogħol.